Feluq il-konferenza ħiliet u karriri li fetħet it-tieni edizzjoni tal-Expo ta' Servizz Pubbliku għal membri tal-pubbliku fiċ-ċentru għal firju konvenzjonijiet fl-MFCC ta' Għali. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni Tony Sultana ħabbar tnedija geohub.gov.mt dan huwa portal ġdid li permezz tiegħu ċittadini ser ikunu jistgħu jakkwistaw informazzjoni real time. Is-Sur Sultana qal li wara investiment sostanzjali fl-immodernizzar tal-portal ta' Servizz Pubbliku, is-servizzi diġitali tal-Gvern ser ikomplu jitjiebu b'diversi portals innovattivi biex jikkumplementaw dawn is-servizzi. Semma kif fost l-oħrajn wieħed ikun jista' jsib tarif dwar fejn jinsabu fuċini tal-Gvern, bereċ u sptarijiet, spiżeriji, faċilitajiet sportivi, skejjel u child care centers, siti storiċi u tarif ieħor. Għamel aċċenn għall avvanzi teknoloġiċi li qal qed isiru brata maġla, saħaq li dawn iridu jkunu riflessi fit-taħriġ tal-impjegati u anke fit-teknoloġija nifissa u għaldaqstant wara l-fehma li l-investimenti fit-teknoloġija għandhom ukoll isiru baqal u b'intelligenza minħabba li aċċenna li qed jevolvu kontinwament. Bħala l-kap ta' 50,000 impjegat li jaħdmu fis-settur pubbliku huwa wera ruħu gburi mill-ħaddiema tas-settur li qal kontinwament ħarsu biex jtejbu s-servizzi li joffru għalli l-entużjażmu għax-xogħol ħareġ ukoll bid-der waqt is-sem li taw biex itellaw din il-konferenza. Għamminija f'din il-ġimgħa daqshekk importanti u f'dawn il-ġranet fejn qegħdin nisabixxu ix-xogħol li jagħmlu dawn il-ħaddiema illi midhom għandhom juru il-ħiliet kemm diġitali, dawk li jispeċjalizzaw dak il-ħaddiema tal-IT u dawn l-4 agreements illi qbilna fuqhom il-bieraħ komplow jagħtu iżjed opportunità biex il-ħaddiema tagħna javvanzaw u javvanzaw iktar malajn. U javvanzaw mhux biss biċ-ċertifikati imma wkoll ibbażati fuq l-esperjenza. Is-Sur Sultana elenka l-bidliet li saru fl-amministrazzjoni pubblika u wieħed iżjed fosthom derijiet diġitali ġodda kif ukoll l-introduzzjoni ta' prattiċi moderni ta' xogħol u ankoraġġixxa lil ħaddiema biex ikomplu jfittxu l-iżvilupp professjonali tagħhom u rrefera l-Istitut tas Servizzi Pubbliċi bħala sieħeb strateġiku fl-iżvilupp tal-impjegati kif ukoll fl-Employee Support Programme. Il-kap ta' Servizz Pubbliku qal li bl-iffirmar tal-4 ftehim kollettivi ma' ħaddiema minn diversi setturi, iżjed minn 22,000 ħaddiem u ħaddiema mis-settur pubbliku ser jesperjenzaw titjib konkret fil-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom fi gradi industrijali, tas-snajja, tekniċi u dawk magħrufa bħala l-General Service, bżieda ta' madwar 7,000 ħaddiema mal-15,000 li fl-aħħar sentejn qal ibbenefikaw minn 65 ftehim kollettiv ġdid.